I had a dream the other night. Jiena ninsab id-dar bħal ħafna u ħafna minnkom, rutina nbidlet li, qed nipprova nadatta rutina ġdida minn ġewwa d-dar. Ovvjament ma tantx nistgħu noħorġu, qed nimmisja ħafna lejn sħabi u l-familti, kif ħafna minnkom qed jagħmlu, però inħeġġitkom biex tibqgħu id-dar ħalli da żmien jgħaddi malajr aktar milli qed naħsbu, hopefully. Żommu lilkom infuskom safe, u ta' madwarkom ukoll. U id-dar għamlu l-affarijiet li tħobbu, tistgħu issajru, eżerċizzji tistgħu tagħmlu d-dar, tistgħu tibqgħu f'kuntatt ma' sħabkom u ma' familtkom ukoll. Jiġifieri illum il-ġurnata laki biżejjed li għandna dawn il-kumditajiet kollha. Però nippruvaw noqogħdu d-dar kemm jista' jkun. U flimkien ċerta li jirnexxielna u dan kollu jgħaddi aktar malajr. Ejja guys.